Biex familja ta' 3 min nies tgħix ħajja diċenti għandha bżonn dħul ta' bejn 21,000 euro u 25,000 euro fis-sena. Jekk dan mhux qed jintlaħaq hemm riskju kbir li dawn jispiċċaw fil-faqar. Dawn iċ-ċifri ħarġu waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula saret preżentazzjoni tar-riċerka li saret mill-General Workers Union, mill-Moviment Graffiti u mill-Alleanza kontra l-Faqar dwar id-dħul tal-ħaddiema Maltin. Lan ta' din ir-riċerka kien sabiex ikun magħruf jekk il-Maltin humiex qed jgħixu ħajja diċenti jew le, filwaqt li tingħata spjegazzjoni ċara tat-terminu National Living Income. Dan hekk kif kull min jaħdem għandu jkollu serħan il-moħħ li ma jaqax fil-problema tal-faqar, filwaqt li kulħadd għandu jgħix ħajja adekwata. Dan l-istudju sar fuq medda ta' 10 xhur u kien jinkludi 1000 dar fejn matulu sar studju fuq l-affarijiet bażiċi li għandhom bżonn il-persuni. Dawn jinkludu is-saħħa, l-ikel u x-xorb, l-akkomodazzjoni, l-edukazzjoni, it-trasport, il-ħin liberu u numru ta' affarijiet oħra li huma meqjusa bżonjużi sabiex wieħed jgħix ħajja diċenti. Ġeka Zoppardi li ta' spjegazzjoni dettaljata ta' din ir-riċerka spjeganna iktar fid-dettall il-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Rajna wkoll xi spejjeż oħra jistgħu jeżistu biex mhux nibqgħu fuq dak li hu strettament essenzjali biex persuna biex household tkampa salva imma wkoll biex tgħix ħajja ta' kwalità adekwata. Iġveri daku il-living income nazzjonali li rridu nitkellmu dwaru, daku il-livell ta' tħul li rridu nitkellmu dwaru, mhux biss issa li minnu l-isfel il-household tgħix il-faqar assolut, imma li minnu l-fuq tgħix ħajja adekwata u ta' kwalità. Fattur interessanti li ħareġ minn din ir-riċerka u li aktar minn 75% tas single parents jaqgħu taħt il-living income. Fi kliem sempliċi 3 minn kull 4 ma jilħqux dan il-livell. Dan fil-waqt li biex familja b'żewġ tfal tgħix b'mod komdu irrid ikollha dħul ta' bejn 25,000 euro u 30,000 euro. Manet News, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja enfasizza l-importanza li l-ġid jinqasam b'mod ġust bejn kulħadd. Ma jistax ikun li jkollna ekonomija li tikber u li jkollna nies li qed jinqabżu barra jew mhux jintlaħqu minn dak is-suċċess li tagħmel l-ekonomija u allura qed jaqgħu lura. U dan l-istudju xjentifiku għamilnieh biex inkunu nistgħu naraw ħajja diċenti persuna xi dħul għandha bżonn u mhux qegħdin nitkellmu fuq paga imma qegħdin nitkellmu fuq dħul ħalli naqbdu anke dawk il-gruppi kollha vulnerabbli li ma jistgħux jaħdmu biex naraw id-dħul tagħhom x'għandhom bżonn biex jgħix ħajja diċenti, ħajja bażika imma diċenti. Issa dan l-istess studju se jkun ippreżentat lill awtoritajiet tal-pajjiż sabiex issir iktar diskussjoni dwar kif id-dħul għal dawk l-aktar fil-bżonn għandu jiżdied u biex kulħadd jgħix ħajja diċenti.